Se nara li jasal il-jum meta l-isptarijiet jingħataw lura lil Maltin għax il-ħniżrijiet tal-gvern fuq is-saħħa tal-poplu tagħna huma bla preċedent. Hekk qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija meta kien intervistat mill-ġurnalista Net News Francesco Catania. Il-Partit Nazzjonalista dejjem hemmen f'Malta u fil-Maltin għax il-Maltin kapaċi jikkompetu u jekk inneħħu il-ħmiġ fil-gvern aħna kapaċi nattiraw investiment veru u noħolqu ġid nadif. Jekk il-pajjiż jibda sejjer tajjeb. In all ways imma mhux sejjer tajjeb għax ikollok min qed igerfex u jisraq u jagħmel u mbagħad iwaqqa xi ħaġa minn fuq il-mejda u mbagħad ħadd iqabbad u jikrolla kollox. Immorru tajjeb għax kapaċi għax tajbin għax nemmnu fil-Maltin u nikrew il-ġid nadif. Adrian Delija qal li l-Partit Nazzjonalista rreveda l-istatut, iżda dan huwa biss għodda li issa trid tintuża biex tiġbor firxa aktar wiesa ta' nies u naħdmu għal ġid komuni. U rrefera wkoll għal clusters li huma gruppi ta' nies li qed jaħdmu ban fuq oqsma differenti u jevalwaw u jipproponu alternattivi u tweġibiet. Għaliex ħafna qed jistaqsu għaliex bil-forsi tkun hemm il-korruzzjoni u nħammġu pajjiżna biex noħolqu l-ġid. Ma jistgħux isiru affarijiet tajjeb ma jistax ikun li f'pajjiż inti m'hemmx għalfejn korruzzjoni biex timxi l-qoddim m'hemmx għalfejn li tkun fin-negozju bil-fors tkun taf il xi ħadd bil-fors tirranġa minn taħt jew tħallas il xi ħadd biex irnexxilek tieħu x-xogħol fil-qasam fis-settur tiegħek u tavvanza bil-fors iridu nibqgħu bil-madmat tal-korruzzjoni tal-ħażin biex aħna tfal tagħna nedukawhom. Adrian Delija tkellem dwar l-aħħar żviluppi li ħarġu fil-kawża li fetaħu biex jitħassar id-dil tal-Vitals u l-isptarijiet pubbliċi jingħataw lura lill-poplu. Iżda fil-waqt li dawn qed joħorġu fil-pubbliku f'dawn il-ġranet, Adrian Delija fakkar li Robert Abela ilu jaf b'dawn il-ħniżrijiet għax kien konsulent tal-Kabinett ta' Muscat. Huwa staqsa għaliex mhux qed jaqbes għal-Maltin u min qed igawdi minn dan id-dil skandalus. Għalfejn Robert Abela għadu qed jaċċetta li qed inħallsu miljuni fis-sena. Min qed jiggwadanja minnu da? Min għadu qed jitħallas? U Robert Abela sa jagħmel? Ħajjistenna minflok jiġi miegħi l-qorti biex kemm jista' jkun malajr inwafqu din is-serqa. Illum jew ħajjibqa' jagħmel minn kollox biex jaġevola lil barranin. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li hu jittama li pajjiżna jgħaddi mit-test tal-Manival f'Ottubru li ġej. Issa jidher li l-Gvern sa fl-aħħar sema mill-Partit Nazzjonalista li għal darb'oħra ingħata raġun u se jwaqqaf l-iskema tal-beħ tal-passaporti u minflok se jkun hemm skema marbuta mar-residenza. Adrian Delija temm li l-Partit Nazzjonalista dejjem hemmen u għadu jemmen f'Malta u fil-Maltin. Din hija ċ-ċavetta li tattira investiment veru ġid nadif li jitqassam b'mod ġust u eku. Għal snin, il-Partit Nazzjonalista emmen f'Malta. Emmen li nistgħu nkunu aħna li nieħdu rajna f'idejna, emmen li nistgħu nkunu indipendenti, emmen li nistgħu nitlu fl-Ewropa, emmen li kapaċi morru tajf fl-Ewropa, illi nemmenu f'Malta. Biex temmen f'Malta tfisser li inti tkun gburi li inti Malti, tfisser li tippreżenta ruħek u ta' good name, reputazzjoni tajba. Nemmnu fil-Maltin. Imma mbagħad l-abbiltà ta' gvern nadif, politiċi li jridu jservu li dal-ġid kollu li kapaċi nikrew flimkien inqasmuh b'mod ġust, eku u b'ruħ soċjali.